L-Oppożizzjoni Nazzjonalista trid li l-perjodu tas-sajf jintuża biex isiru taħdidiet mal-Gvern ħalli jintlaħaq qbil fuq numru ta' inizjattivi li għandhom jidħlu fis-seħħ hekk kif il-Parlament jerġa' jiltaqa' fit-2 ta' Ottubru li ġej. Dwar dan, il-Mument tkellmet ma' David Agius, Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius qal li sakemm jerġa' jiftaħ il-Parlament, il-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom jaħdmu flimkien u b'rispett lejn xulxin biex jinħatar il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Jibda jsir skrutinju ta' ħatrit bħala ambaxxaturi u chairpersons ta' awtoritajiet, jibda jkun hemm ħin speċifiku fil-Parlament għal Prime Minister's Question Time. Il-Parlament jibda jiltaqa' f'ħinijiet aktar family friendly u b'faċilitajiet u kundizzjonijiet aħjar għad-deputati Maltin. David Agius qal li l-Parlament għandu jingħata aktar fondi biex ikun jista' jimpjega aktar ħaddiema li jkunu ta' appoġġ u fond ta' riċerka għad-deputati Maltin. Tenna li għandhom jibdew diskussjonijiet għal riforma kostituzzjonali li tkun tinkludi l-vot li żgħażagħ ta' 16-il sena fl-elezzjoni ġenerali u li l-mozzjonijiet privati tal-Oppożizzjoni jsiru aktar frekwenti minn dak li hemm previst illum ta' darba kull 3 xhur. David Agius qal li b'dan il-mod u bil-proposti tal-Oppożizzjoni il-Parlament ikun jista' jaħdem ferm aħjar.